Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum is-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla flori ta' smewit u paċi fl-art il-medmin ta' rida tajba. Nfaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Inti tneħħi trubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi trubiet tad-dinja inqat tal-btana. Int li jed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox il-qalb ta' ibnek mimlija b'kull virtu i ta' ġieħ kbir għalina l-bnedmin. Għamel din il-qalb għajn ta' doni tas-sema timlina b'kull grazzja u li aħna nżommu dejjem quddiem għajnejna l-ġid kbir ta' mħabbet għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi il-mulej, arawni jiena se nfittex in-naċċ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Bħalma r-raj jaħseb fil-merħla tiegħu meta jsib ruħu f'nofs in-naċċ mxerda tiegħu, hekk naħseb jien fin-naċċ tiegħi u nsalvhom minn kull fejn xterdu, fi żmien isħab u s-swiet tal-ajru. Noħroġhom minn qalb il-popli, niġborhom mill-artijiet u nġibhom lejn artom. Nirahom fuq il-muntanji ta' Iżrael fil-widien u l-medet kollha tal-art. F'merat bnina qatt nirahom u fuq l-ġbla għolja ta' Iżrael tkun merathom. Hemm jinxteħtu f'mera bnina u jimirħu f'art tajba fuq il-muntanja ta' Iżrael. Jiena stess nira in-naċċ tiegħi u jiena nserraħhom
oraklu ta' Sidi il-Mulej. Jien nfittex il-mitlufa nreġġa' lura l-imxerda, ninfaxxa l-ġrieħi tal-miġruha u nqawwi l-marida. Inħares is-smina u l-qawwija u nirhom bil-ġustizzja. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollhom ħdura jqedni. Ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jaħodni hemm u irejjaqni flimkien. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqari jekk nimxi f'witt mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwansuni flimkien. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda lija quddiem l-ewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli flimkien. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu tiba u l-ħniena li kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj flimkien. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, l-imħabba ta' Alla ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu li kien mogħti lilna. Mela, meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien miet għall-ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għadtu wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina, aħna li konna għadna midinbin. Kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu, insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna dewwa ta' Alla, tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' Ibnu, kemm iktar issa li aħna ħbieb miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Il-kelma tal-Mulej. Għoddu ħajr l-Alla. Jiena r-raj tajjeb, jgħid il-Mulej, jiena naraf in-naġġ tiegħi u n-naġġ tiegħi jarfu lili. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej u lill-kittieba din il-parabbola. Minu dak fostkom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba jifraħ biha u jerfaħha fuq spallejh. Imur id-dar, isejjaħandu li ħbibu l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom l-istess jiġri fis-smawiet, ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' ndiema. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Jiena nfittex il-mitlufa
nreġġa' lura l-imxerda, ninfaxxa il-ġrieħi tal-miġruha u nqawwi l-marida. Dan huwa l-kliem li jgħid il-mulej li nsibu fil-ktieb tal-profeta Eżekjel fejn ifisser kif il-mulej huwa r-raj, ir-raj tagħna kif tlabna wkoll fis-Salm. U dan il-kliem diġà jagħtina messaġġ importanti li jgħaqqad fil-fatt ma' dak li mbagħad insibu fl-Evanġelju meta Ġesu ifisser kif hu bħal raj li jfittex in-naġa l-mitlufa. U jgħid kliem sabiħ ħafna fuq meta ifittixha din in-naġa li ntilfet u jsiba. U mbagħad jgħid meta jsiba jifraħ biha u jerfa'ha fuq spallejh. Imur id-dar għandu l-ħbieb u l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Din il-kelma ta' Alla turina diġà xi fisser meta ngħidu niċċelebraw il-qalb ta' Ġesu. Din il-qalb mimlija, imħabba, ħniena, modrija, maħfra. Din il-qalb ħanina li tader u taħfer. Din il-qalb kif spjega Ġesu meta darba semma l-qalb tiegħu jien ta' qalb ħelwa u umli. Kemm sabiħa din il-festa tal-lum meta aħna niftakru li għandna l-Ġesu li għandu qalbu mimlija imħabba u kompassjoni għalina. U kemm jiswa li aħna fil-ħajja tagħna inħarsu lejh b'dan il-mod il-Ġesu kif juri lilu nnifsu u li jfittixna dik il-qalb li tfittex lil min intilef. Dik il-qalb li tmexxi lil mulej biex jifraħ min isib, jifraħ imbagħad u jgħid l-oħrajn ukoll biex jagħmlu festa u jifirħu. Għalhekk illum qegħdin immorru fil-qalba ta' dak li nemmnu aħna meta għandna lil Ġesu tal-mulej li huwa il-raj li jieħu ħsiebna, li ħarisna, li dejjem ifittex lilna anke meta nitbetu għax iridna miegħu għax jaf li miegħu. Aħna għandna dejjem l-isbaħ u l-aħjar fil-ħajja tagħna. Kemm hu sabiħ li aħna jkollna din il-viżjoni ta' Ġesu, inħarsu lejh b'dan mod u anke nwasslu dan l-oħrajn. Xkultant ikun hemm min ikollu idea mċajpra ta' Ġesu. U meta jifhem dil-qalb, il-qalb ta' Ġesu, hemmhekk hija qalb li żgur tgħinna biex aħna nwasslu l-oħrajn ukoll għandu. U tgħinna wkoll din hija talba importanti li nagħmlu llum fil-waqt li nitolbu l-mulej li aħna jkollna dejjem din l-imħabba f'qalbna li hu jrid jagħtina fil-festa tal-qalb imqazza tiegħu, imma tgħinna wkoll din il-festa biex niftakru kemm importanti li aħna jkollna qalb tixbaħ lil tiegħu. Jiġifieri qalb mimlija mħabba, kompassjoni, illi tħoss għal min edibati, imma mhux biss tħoss xi ħaġa hawn, ma tfittex illi tgħin u tieqaf ma' min edibati. Qalb illi tfittex li tneħħi u toqtollu ġieħ mhux il-ħajja. Il-min għaddej minn diffikultajiet fil-ħajja tkun miegħu u tgħinu. U qalb għalhekk li ma tiġġudikax u ma tikkundannax il-persuni. Kultant
tolqtok din kemm ikun hemm kummenti insensittivi anki fuq il-medja soċjali. Pereżempju tiġri xi traġedja u kulħadd irid jikkummenta mal-ewwel u kummenti li jweġġgħu flok li jgħidu ħa nifhem it-traġedja li għaddet minna dil-familja. Kemm hija ħasra u kemm turik qalb insensittiva u kemm differenti minn dak li qed niċċelebraw illum u li jrid Ġesu li jkollna qalb aħna tixbaħ il-tiegħu. Jiġifieri qalb mimlija anki imħabba u sensittività għal dawk li għaddew minn diffikultajiet fil-ħajja jew minn xi telfa jew minn xi traġedja, għal kull min edibati biex fina jsib tassew dil-qalb li tħobb. Ħatkun din it-talba li nagħmlu llum fil-festa mulej. Ejna biex aħna inħobbuk bl-istess imħabba li bija tħobbna inti. U ejna biex waqt niċċelebraw il-festa tal-qalb imqazza tiegħek aħna jkollna qalb tixbaħ lil tiegħek. L-istqarrija tal-fidi tagħna jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U li wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu mitu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kotba mqazza. U tella s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier. U għandu ġejġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulejli għat il-ħajja li ġej minn missier u mill-liben. Lu meqjum u weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistarma mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. U lejjejn lill-Knisja tiegħek biex twassal dejjem lil aħbar it-tajba tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ina mulej biex aħna nwieġbu għall-imħabba tiegħek b'imħabba kbira lejk u lejn dawk kollha li għaddejjin minn xi tbatija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej qalb tixbaħ lil tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakar mulej fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inkunu strumenti tal-imħabba u tal-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu, għat-tiġi tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej li l-imħabba bla qies tal-qalb ta' ibnek il-Aziz biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek ikun jogħġbok u jpattilek għal ħtijietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U meta intrefa fuq is-salib bimħabba tal-aġeb talilu nnifsu għalina, min ġenbu minn fuq ċerred demm u ilma u ħarġu s-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmi kollha jinġibdu lejn il-qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitċa kontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem l-imkien mal-Verġin Qazzo mal-La Marija ma' San Giuseppe mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej l-sagrament tal-imħabba tiegħek jeħeġġiġna b'imħabba qaddisa, ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitalmu naraw lilu fħutna u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu
tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għall-proxmu. U tassew din is-sena tkun għall-poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missin, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesenna u waqaf magħna glorja l-Missin li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubijietna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Konsidraw l-ewwel misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek jiġi saltnatek ikul trid int kif is-sama jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekk fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekk fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekk fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekk fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekk fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekk fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekk fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misterju minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li inti fis-smewti ta' desismeti ġisaltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie inkoronat bix-xewk. Missirna li inti fis-smewti ta' desismeti ġisaltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, megħen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għaliki jisma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mow bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiti ta' desismet tiġi saltnatek ikkul tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għaliki jisma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiti ta' desismet tiġi saltnatek ikkul tritint kif is-sema jgda fl-ard. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak li twieled minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-torufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u taħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti bismewit jitqaddis ismejt, jiġi saltnatek ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-ħutna l-mejtin, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħuma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina.
Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħol inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu hekk meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfal fil-qawwa ta' Alla, fil-qieq tal-infern u l-xitan u l-ispirit ħżina l-oħra, illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija sabet il-fiduċja tagħha. Biek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Paul Missina, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beato Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Deodata Pisani, itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li ħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.